Skont rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta fl-aħħar kwart tal-2023, it-tkabbir annwali reali tal-prodott domestiku gross f'pajjiżna kien ta' 4.3%. Dan it-tkabbir kien xprunat b'mod partikolari mill-esportazzjoni. Fl-indiċi tal-Bank Ċentrali msejjaħ il-indiċi tal-kundizzjonijiet tan-negozju jirriżulta li dan baqa' ftit ogħla mill-medja storika tiegħu. L-iżviluppi fis-suq tax-xogħol baqgħu pożittivi bir-rata tal-qatt baxxa minn perspettiva storika u ferm inqas minn dik fiż-żona euro. Il-bank innota wkoll ir-rata ta' postijiet tax-xogħol vakanti baqgħu f'livell għoli. Sadan it-tant l-inflazzjoni komplet tonqos matul l-aħħar kwart xprunat minn tkabbir aktar bil-mod fil-prezzijiet tas-servizzi, ikel proċessat u prodotti industrijali. Fil-fatt fl-inflazzjoni fl-indiċi tal-prezzijiet tal-produtturi naqset mod qawwi fil-waqt li l-indikaturi oħrajn bħal indiċi tal-espejjeż tal-kostruzzjoni u prezzijiet tal-oġġetti importati wkoll qed jindikaw li tonqos il-pressjoni fuq il-prezzijiet. Il-kont kurrenti tal-bilanċ tal-pagament internazzjonali nbidel f'bilanċ pożittiv minn deficit sena qabel minħabba tnaqqis fid-deficit kummerċjali u aktar dħul mill-esportazzjoni tas-servizzi. Il-bilanċ tal-Gvern irreġistra deficit ta' 4.9% li hu taħt il-5.5% li kien ġie reġistrat is-sena ta' qabel. Bl-istess mod il-proporzjon tad-dejn tal-Gvern kien aktar baxx meta mqabbel mal-2022. Fl-istess ħin id-depożiti bankarji tal-Maltin u l-Awċin komplew jiżdiedu fuq is-sena ta' qabel bl-indiċi tal-kundizzjonijiet finanzjarji jindikaw li dawn huma aħjar mill-medja storika.